Ġie ffirmat ftehim kollaborattiv bejn id-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem u Checkpoint Malta sabiex jibda jiġi offrut it-testjar mediku għall-HIV fih dan LGBTIQ+ Hub f'Raħal Ġdid. Dan tħabbar fi stqarrija tal-Gvern kif ġie spjegat li din il-kollaborazzjoni ser tkun qed tiġbor flimkien l-isforzi dedikati ta' Checkpoint Malta, organizzazzjoni volontarja impenjata għal promozzjoni tas-saħħa u l-benesseri sesswali, partikolarment HIV, u Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem li opera l-LGBTIQ+ Hub. Dan iċ-ċentru huwa spazju kruċjali biex ikunu jistgħu jingħataw servizzi relatati mal-komunità LGBTIQ+ f'Malta. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg li presidiet l-iffirmar tal-ftehim spjegat li l-Gvern kommess li jkompli jnaqqas l-istigma f'kull settur possibbli. Għalhekk dan il-ftehim li ġie ffirmat bejn id-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem u l-NGO Checkpoint Malta se jservi ta' pass ieħor il quddiem sabiex ikompli jsaħħaħ is-servizzi provduti mill-LGBTIQ Hub. Is-Segretarju Parlamentari Buttigieg żiedet tgħid li dan il-ftehim se jfisser servizz aktar effiċjenti fejn il-komunità tista' tmur tuża dan is-servizz għall-ittestjar filwaqt li bħala Gvern se jkompli intensifikaw il-ħidma biex ikun hemm aċċess ugwali għal kulħadd. Issa ser ikun hemm servizz aktar effiċjenti fih dan l-LGBTI Hub fejn il-komunità tista' tmur u tuża dan is-servizz għall-ittestjar u aħna bħala Gvern nkomplu intensifikaw is-servizzi tagħna sabiex nassiguraw aċċess ugwali għal kulħadd. Il-President tal-organizzazzjoni Checkpoint Malta, Mark Bohaġar, tenna sodisfazzjon tiegħu għaliex issa din l-NGO se jkollha faċilità oħra fejn tista' tipprovdi servizz tat-testjar għal mart li jista' jiġi trasmess sesswalment, partikolarment l-HIV. L-importanza ta' Checkpoint Malta dan l-MOU huwa li issa ħajkonna faċilità oħra għat-testjar. Aħna l-antana dejjem kien li intejbu l-aċċess għall-testjar tal-HIV, għax ovvjament jekk inti ikollok x'taqsam man-nies dejjem hija importanti li tiġi testjat basikament. U hija servizz provduta mill-komunità għall-komunità u n-nies jiġu jittestjati b'mod anonymous u non-judgmental, ġifieri nibqgħu naħdmu biex intejbu l-aċċess. Persuni li jixtiequ jsiru jafu aktar dwar is-servizzi offruti fih dan l-LGBTIQ+ Hub jistgħu jikkuntattjaw lid-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem fuq 223 210 jew bl-email fuq hrd@gov.mt.